L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Illum 12 ta' Mejju l-Knisja tiċċelebra diversi qaddisin, diversi martri, Achille, Nereu, anke Pankrazju ma' Malta, speċjalment fil-parroċċa ta' Ħażebbuġ, il-komunità tiċċelebra qaddis Alli, San Fileb ta' Aġġira. Aġġira huwa post fi Sqallija. Il-tradizzjoni antika tajt li dan is-saċerdot li kien eremita marant il-Papa u talbu jkun missjonarju, il-Papa taħu ukoll il-qawwa mhux biss li jkun eżorċista, jingħaqad mas-servizz tal-Knisja fuq il-ħakma fuq ix-xitan, imma wkoll li jkun predikatur u missjonarju apostoliku f'isem il-Papa. San Fileb ta' Aġġira naraw saċerdot li fil-missjoni tiegħu xtaq ikun dejjem qrib il-Papa. Għalhekk mar għand il-Papa ta' żmienu u talbu dan il-permess, imma wkoll qrib ħafna l-poplu ta' Alla. Ħafna nies, mart, jew nkella vessati mix-xitan marru għand Filippu ta' Aġġira u sabu il-ħelsien f'isem il-Mulej Ġesu. Nitolbu ħafna l-Mulej bl-interċessjoni ta' San Fileb għaż-żgħażagħ tagħna, għalina għal kull wieħed waħda minna, biex il-Mulej jeħlisna bħalma għallimna hu fit-talba tal-missierna. Aħfrinna dnubietna, eħlisna mit-tiġrib, imma wkoll eħlisna mid-deni. Ejjew nitolbu maħfra ta' dnubietna kollha bl-interċessjoni tal-qaddisin. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ssieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirijieti. Tija tiegħi, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inta żilt lil San Filippu ta' Aġġira bniedem imkebbes bimħabtek, mimli bil-fidi li tirbaħ id-dinja u b'mod tal-għaġeb. Għamiltu wieħed mir-rajja qaddisa tiegħek. Bit-talb tiegħu għatina li aħna wkoll nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidi u fl-imħabba biex jistoqilna nissieħbu miegħu fil-glorja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari miktib tal-Atti tal-Apostli. Pawlu sħabu telqu bil-baħar minn Pafos u waslu Perge fil-Panfilja. Hawn Ġwanni ħallihom u reġa' lura lejn Ġerusalemm. Minn Perge baqgħu sejrin sa ma waslu f'Antjokja ta' Pisidja. F'jum is-Sibt daħlu fis-sinagoga u qagħdu bil-qiegħda. Wara qari mill-liġi u l-profeti, il-kapijiet tas-sinagoga bagħtu jgħidulhom: l-aħwa, jekk xi ħadd minnkom irid jgħid kemmtejn taħt ħeġġieġ lill-poplu, tkellmu. Għalhekk Pawlu għamel sinjal bidu u beda jitkellem. Nies ta' Iżrael, u intom mill-ġnus li tibżgħu minn Alla, isimgħuni. Alla ta' dan il-poplu ta' Iżrael għażel il-missirijietna.
Meta l-poplu kien jgħix f'art barranija fl-Eġittu, Alla għamlu poplu kbir u ħarġu minn hemm bil-qawwa ta' driegħu. Għal madwar 40 sena stabar bihom fid-deżert. Meta mbagħad xejjen seba' l-popli fl-art ta' Kanan, tom dan il-wirt għalihom. Dan kollu ħa xi 450 sena. Imbagħad tom lill-imħalfin sa żmien il-profeta Samwel. Wara dan talbu li jkollhom sultan u Alla tom lil Sawl bin Kis, raġel mit-tribu ta' Benjamin, li dam 40 sena. Meta mbagħad neħħa lil Sawl, qiegħed bħala sultan tagħhom lil David, li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt lil David bin Ġesse, raġel skont qalbi, li jagħmel dak kollu li jiena rrid. Min-nisel ta' David, Alla skont il-weda tiegħu, ġieb għal Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġġija tiegħu, Ġwanna ħareġ ixandar magħmudija tandiema lil poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal: Jien minix dak li intom taħsbu li jien, imma araw, warajja ġej wieħed li jien anqas jistħoqli inħoll il-qort ta' riġlejh. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lil-Alla. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien ixandar fommi il-fedeltà tiegħek. Għax jien qed tjubitek tibqa' sħiħa l dejjem, b'ħasmewiet intwettaqt il-fedeltà tiegħek. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Sibt il David għaddej tiegħi, biż-żejt imqaddes tiegħi dliktu, tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu wkoll bidriegħi. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Miegħu jkunu l-fedeltà u t-tieba tiegħi, bismi tissaħħaħ il-qawwa tiegħu u jsejjaħli int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. Bit-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Ġesu Kristu, ix-xhud fidil il-kbir fost il-mejtin, ħabna u ħanna mid-nubietna bis-saħħa ta' demmu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Wara li ħaslilhom saqajhom Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tassew ngħidilkom li l-sir mhuwiex aqwa minn sidu, anqas il-messaġġier ma huwa aqwa minn min jibgħatu. Jekk dawn il-ħwejjeġ tafuhom, ħenjin intom jekk tagħmluhom. Jien minix ngħid għalikom il-koll għax jien naf x'nies għażilt. Imma għandha sseħħ l-Iskrittura li tgħid: min kiel il-ħobbs miegħi tani bis-sieq. Dan qiegħed ngħidu minn issa qabel ma jiġri biex meta jiġri temmnu li jiena hu. Tassew ngħidilkom, min jilqa' lil min nibgħat jien ikun jilqa' lili, u min jilqa' lili ikun jilqa' lil dak li bagħatni. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Ġesu għal diversi drabi f'din is-silta tal-Vanġelu mill-kapitlu 13 ta' San Ġwan juża il-verb jew il-kelma nibgħat, mibgħut. Minn fejn ġejja l-kelma apostlu. Mela hu qed jibgħatna f'ismu, imma qabel xejn ifakkarna li hu wkoll il-mibgħut. Min jilqa' lili
ikun jilqa lil dak li batni. L-ewwel apostlu huwa Ġesu Sest, huwa il-mibgħut tal-missier biex jurina il-qalb ta' Alla li huwa missier ta' kull ħniena. U jgħidilna wkoll li aħna m'għandniex nippretendu trattament aħjar milli rċieva hu, għaliex ħadd mhu aqwa minn min jibgħatu. Mela id-destin ta' Ġesu f'din id-dinja li mhux dejjem kien wartu żgħar se jkun ukoll id-destin tagħna jekk aħna nkunu fidili lejn il-messaġġ tiegħu. Xi ħaġa li tolqotna fil-kliem ta' Ġesu dan huwa l-mument tal-aħħar ċena. Ġesu għadu kemm ħasel saqajn id-dixxipli tiegħu hekk jibda l-Vanġelu tal-lum u qed jispjegalhom x'għamel magħhom u qed jispjegalhom ukoll bliema spiritu intbagħtu mill-missier ma ġejx biex ikun moqdi imma biex naqdi l-ispiritu tal-qaddej u hekk ukoll se jibgħat lilhom. Mela jekk kull qaddej, il-qaddej ta' Alla, il-qaddej tal-mulej, hekk aħna wkoll mibgħutin bl-istess spiritu, bl-istess kundizzjonijiet, kultant ukoll bl-istess destin. Imma hemm minnhom jgħid li il-mument meta wieħed minn dawk li jagħżel jagħtih bis-sieq juża din il-kelma għat-tradiment ta' Ġuda, min kiel il-ħobs miegħi tani bis-sieq. Huwa l-mument fejn aħna narfu minnu. Għaliex għax ir-reazzjoni ta' Ġesu għat-tradiment ta' Ġuda mhijiex li pattijielu, li jgħajru, li jumiljaħ. Sal-aħħar mument jibqa' isus warajh biex hu jerġa' jibdilu imma ma jwaqfux ma qas jisfurzah jagħmel dak li hu ġust. Minnhom fil-fatt jgħidu dak li għandek tagħmel għamlu malajr. Dan qiegħed ngħidu minn issa qabel l-arrest, qabel il-bewsa ta' Ġuda, qabel ma jiġri biex meta jiġri temmnu li jiena hu. Dan huwa misteru kbir li fil-mument meta Ġesu jiġi miċħud, meta jiġi tradut aħna narfu tassew minnu. Dan huwa misteru anke fil-ħajja tagħna. Ħafna drabi aħna notru meta ngħaddu minn mumenti jibes, meta nħossu li xi ħadd ċaħadna jew tagħna bis-sieq. M'għandniex naqtgħu qalbna, m'għandniex għalfejn naraw kollox dlam. Il-mulej jaf juża dawn il-momenti ta' umiljazzjoni, taqsim il-qalb għal providenza tiegħu. Di xi ħaġa misterjuża ħafna. Narawha fil-ħajja tal-qaddisin għax din hija prova mhix żgħira. U l-qaddisin jgħallmuna li inti tintelaq f'idejn Alla bħalma għamel Ġesu anke fil-mument taċ-ċaħda tiegħu, tal-umiljazzjoni kbira tiegħu. U mbagħad il-mulej jieħu ħsibu. Imma din hija wkoll it-talba li nagħmlu bl-interċessjoni ta' San Fileb. Kien apostlu kbir li ħeles il-poplu mill-ħakma tax-xitan bis-saċerdozju tiegħu, bil-qrar, bl-eżorċiżmu. U nitolbu allura ħafna għas-saċerdoti tagħna biex ikollhom dan iż-żelu kbir li kellu Filippu ta' Ġira fil-komunità li hu tant serva b'ħerqa u b'imħabba. Ejjew nitolbu għas-saċerdoti tagħna bl-interċessjoni ta' San Fileb ta' Ġira u nitolbu lill-mulej biex huma għalkemm midinbin u dgħajfin iħadnu u jħadmu l-qawwa li tom il-mulej ħidma ta' ħniena u ta' liberazzjoni għall poplu tiegħu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Lusija tiegħu il-Papa li għaddej kif jaf kulħadd minn momenti ta' djufija fiżika, ta' uġieħ u tbatija, biex il-mulej jagħtih il-paċenzja u ma jtellifniex id-daħka u d-bissima sinċira tiegħu. Nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja. Meta naraw fuq il-medja il-ħerba tal-gwerra u nistaqsu ma dan għaliex. Nitolbu l-mulej li hu ħafna aqwa mill-qalb tal-bniedem biex jidħol fejn hemm dan id-dulur, din it-traġedja. Bil-qawwa tal-ħniena u l-kobor tal-modrija tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq insellem il-morda kollha tagħna l dawk li segwuna mir-residenzi diversi ta' riabilitazzjoni, il-faċilitajiet korrettivi, l-isptarijiet, biex il-mulej wassal lil kull wieħed waħda minna il-faraġ u l-qawwa tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mejtin tagħna biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Min nitolbuk mulej tilqat talb tagħna. U tagħtina dak kollu li għandna bżonn bl-interċessjoni tal-qaddisin tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu. Aħtiġijiet tagħna u l-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Aħna nġeddu t-tifkira ta' San Filip xerret mulej il-barka tiegħek fuq l-offerti li qegħdin nagħmlulek. Biex bislim li nieħdu minnhom nitnattfu minn ħtijietna kollha u nitqawwew bl-ikel tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xira. Sewwaw xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru il-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar nixandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib, temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. Waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna, sar lina l-qassis, l-altar u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxeret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla jeda jitennulek. Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewit, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewit. Addis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija, addis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll,
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ li qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli, ma' San Fileb ta' Ġira u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna l-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fid-tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija sadna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun fejha.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna inti tajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm għażiż ta' ibnek. Għamel li niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bil-qima niċċelebraw f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajl l-Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsellmilkom. Nofru dan ir-rożarju għal paċi fid-dinja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek. Kulli trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħħannix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħħannix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti bis-smewwiti tqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli tritin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti bis-smewwiti tqaddes ismek tiġi saltnatek, kulli titin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina. Ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ingħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nikbu nolfqu f'dan għall-wid ta' dmuħ. Jagħmel avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wardana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Lopalina Qaddisa Umm Alla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bis-smewwieti taqdis ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawr ta' dejjem jidrilhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna. Kristu l-qattal tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaħal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta maħalla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni.
Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħid nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulejalla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċezzjoni tal-imqazza u glorjuża Marja l-Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li ġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalbsa. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. San Filip ta' Ġira. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbir Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe, Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.